B'investiment ta' €1,000,000 40 organizzazzjoni sportiva gawdew minn skema tal-Gvern u qed jinvestu f'apparat u tagħmir aktar effiċjenti. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru l-Enerġija Mirjam Dalli u s-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima fejn tqal kif dawn l-għaqdiet għamlu aktar minn 60 proġett permezz ta' dan l-investiment. Rappreżentanti ta' diversi għaqdiet faħru din l-inizjattiva li qed tgħinhom jaraw tnaqqis fil-kontijiet tad-dawl fl-istess waqt li jgawdi l-ambjent b'miżuri sostenibbli. Nibbenefikaw ħafna minn nuqqas ta' spejjeż kemm tad-dawl tal-floodlights u kemm tal-sħana biex għal-heaters. Xi ħaġa li se tifrankanna fil-kontijiet tad-dawl u xi ħaġa ta' investiment. Bihom għamilna inizjattivi bħal heat pumps, il-floodlights kollha, l-air conditioners, il-lighting li bihom frankajna konsum ta' 28,000 kWh. Nigwadanjaw fil-konsum tad-dawl, plus hekk ħabba enerġija, dawl ikun aħjar LEDs. Naħseb li għamilna gwadan tajjeb ħafna. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet kif bosta qdiet ħadu sehem f'din l-iskema u din se tkomplitejn biex l-qdiet jibqgħu sostenibbli. Naf kemm daw l-organizzazzjoni sportivi jagħmlu xogħol mat-tfal tagħna u fil-komunitajiet tagħna u permezz ta' din l-inċentiva komplessivament qegħdin ngħinuhom biex ikunu qegħdin jiffrankaw mal-€100,000 fis-sena f'konsum tal-enerġija. Is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima qal kif inizjattivi bħal dawn jgħinu lill-komunità u jiġdu l-irwol importanti tal-isport. Proġetti sportivi illi jkomplu jikkonfermaw kemm l-isport għandu rwol ċentrali fil-ħajja tal-irħula Maltin tal-bliet Maltin fuq kollox kemm l-isport huwa essenzjali sabiex jassigura illi jkollok aktar sostenibilità fil-komunitajiet tagħna. Din l-inizjattiva tal-Gvern qed tgħin biex jiġu frankati ma' 340 tunnellata f'emissjonijiet tal-karbonju fis-sena.